Via beda bħala studju tan-nies. Il-ħajja tal-lum kif għadna għaddejja minn ġod toroq però. Għax ovvjament nemmen li dak kollu qed jiġri madwarna. Jiġri fit-toroq hija bażikament parti mill-istorja tagħna fejn nafu aħna x'aħna minn dak il-ftit affarijiet li naraw li qed jiġru. U l-qudiem huwa dak li naraw. Pereżempju jekk taraw żmien ta' tmeninijiet. Kulħadd kien għaddej bil-boombox fuq spaltu lum il-ġurnata ħadd ma jaf x'inhu. Illum il-ġurnata daw ir-ritratti għandhom ikun forma ta' dokumentazzjoni ta' x'kien żmienna. U quddiem inħarsu lura lejh. Via, The Way of the Streets, hija esibizzjoni ta' ritratti ta' Jacob Sambut li jiddokumentaw il-ħajja ta' kuljum kif in-nies iġibu ruħhom fit-toroq. F'dan l-episodju Malta Arti żżur din il-wirja li se tibqa' miftuħa sal-aħħar ta' Mejju. Ħaġa li kien bżonn nagħmel hija naqbad il-kamera mmur fit-toroq u dan nara eżatt x'qed jiġri madwari. U bdejt fi żmien fejn għandi ma kontx eżatt naf il-proġett kemm ħajjikber jew fejn ħajmur. Wara li rajt selezzjoni ta' negattivi, u ovvjament bħala proċess mort għal forma analoġika. F'dal każ użajt il-film, il-pelikola, Fog Digital li huwa magħruf ħafna llum li huma żviluppajtu jiena stess. U għad kont għaddej minn dawn in-negattivi dejt nikkrea storja. Dejt ngħid dik il-persuna għandha hekk, dik il-persuna l-oħra libs hekk. U tibda tara daw ċertu dettalji li kieku ma tagħtix naqra kasom jisu xejn mhu xejn. Nasbu ma dawk id-dettalji l-importanti li huma jagħtu l-importanza ta' dal-proġett f'dal każ. Ir-raġuni mużajtx digitali għad nemmen il-forma digitali saret wisq aċċessibbli għal kulħadd. U l-problemi hija id-digitali m'għandek xejn tista' tmiss, m'għandek xejn tanġibbli, hija kollha informazzjoni jew data f'dal każ kif tagħmel waħdek jisparxilek kollox. Illum jittieħdu miljuni ta' ritratti kuljum. Taqaflek hard disk m'għandek mobile, telef. L-analoġiku huwa differenti, hija xi ħaġa tista' tiddaħħal ġo fajl, xi ħaġa tista' iżżomm ġo arkivi, xi ħaġa tista' tmiss. U mhix ġast mitluf, ma meta jkollok ritratt f'idejk taf li hemm. Ritratt fuq mobile u għalik hija tas-social media, ftit snin, ftit xhur u sparixxa, m'għandek storja. Dal-proġett bdejtu 9 snin ilu. Bdejtu Malta ovvjament. U ma rridx li tkun biss ibbażata fuq Malta, għax ovvjament l-istorja dejja kullimkien, kull fejn sajt immur kont niddokumenta dax-xogħol. U mort l-Ungerija, l-Ingilterra, Skozja u ħafna aktar postijiet oħra, ovvjament Malta inkluża. Fotografija li hija forma ta' komunikazzjoni. Mhix ġast ir-ritratt, u għal-messaġġ li qed jingħad mir-ritratt. Ritratt mhux ġast kemm tħares lejh, trid tara eżatt id-dettalji kollha hemm għaddejjin. U dak qed nikkomunika jien jista' jkun ma jkunx il-messaġġ li taqra int. U fl-aħħar mill-aħħar hija l-personalità tiegħek stess li ħadd tikkrea l-istorja ġo r-ritratt. So mhux biss qed nikkomunika lek messaġġ, qed intik biċ-xogħol biex inti tikkrea storja għalik. Il-ħajja tant saret maġla li fit-toroq lum il-ġurnata ma tgħix każ se tiġri. Insejjer minn point A għal point B, ħadd ma jaqaf jgħid illallu hemm dak id-dettall, hemm dak id-dettall. U ċertu affarijiet qatt ma narawhom. So naħseb ikun ta' interess li jaraw x'qed jiġri f'dawn l-aħħar 9 snin u forsi anke esperjenzaw messaġġ differenti għalihom. L-eżibizzjoni ħad tkun miftuħa mit-12 ta' Mejju, tiftaħ fis-7 filgħaxija, u tibqa' għaddejja sa 28 ta' Mejju. L-informazzjoni tista' tinstab fuq is-sit elettroniku ta' Christine X Art Gallery u għandkom isibu d-dettalji kollha hemmhekk.